Spiċċat isa telenovela bil-gvern isabbat saqajħu bil-pazjenti batu l-konsegwenzi. L-uniku sblokk li seħħ f'din is-saga kien grazzi għall-MUMN li qed tagħmel minn kollox sabiex tinstab soluzzjoni realistika. Tul il-jum il-Kunsill tal-MUMN ħabbar illi sejjaħ laqgħa ġenerali straordinarja għan-nurses u l-midwives biex jiġi ppreżentat lilhom il-ftehim settorjali mogħti mill-gvern biex ikunu huma stess li jiddeċiedu jekk hux aċċettabbli jew le. Barra minn hekk l-MUMN qalet illi se tibqa' konsistenti ma' dak li stqarret u se tissospendi d-direttivi industrijali kollha marbuta ma' dan il-proċess. B'hekk mill-ħamis filgħodu jiġu temporanjament sospiżi l-azzjonijiet fl-isptar. L-MUMN notati li l-gvern baqa' jdeffes rasu fir-ramel għaliex fi klima stess ma jridx isib soluzzjoni għal din il-kwistjoni. Il-Union spjegati li l-gvern qed jiddeskrivi dan il-pakkett bil-frażi proposti b'saħħithom u li se jagħti lill-infermieri l-aħjar kundizzjonijiet li qatt kellhom. Għalhekk issa se jkunu n-nurses u l-midwives stess li jiddeċiedu dwar dan. Il-Union insistiti li l-gvern qed jikkuntenta li jkollu sistema tas-saħħa fraġli milli jsaħħaħ u jimmotiva lin-nurses u l-midwives fix-xogħol tagħhom mal-pazjent. U jidher b'mod ċar tajt l-MUMN illi l-gvern għala il-bib f'wiċċ l-infermieri u l-wiebel. Il-Union fl-aħħar sigħat kienet proattiva u wriet dispożizzjoni ċara biex tiġi solvuta din il-kwistjoni pendenti li hemm dwar il-ftehim settorjali. Il-gvern min-naħa tiegħu qal biss li l-Union tal-infermieri u l-wiebel qed timxi b'mod kapriċċjuż filwaqt li baqa' jattakka lill-MUMN. Apparti minn hekk jidher li fl-aħħar sigħat sar xi forma ta' theddid dejjem skont l-MUMN minn persuni anonimi mill-Ministeru tas-Saħħa li qed jgħidu li lesti jieħdu lill-Union il-qorti. Bl-MUMN tfakkar li l-gvern qatt ma mexa b'dan il-mod ma' min seraqna l-miljuni, referenza ċara għal Vitals u Stewart.